L-Ispiritu tal-mulej et jistri fuqi. L-Ispiritu tal-mulej ikkonsagrani. Ħanwassal b'xara tajba, b'xara ħinja lil-fajrin, faraġ u slim, ħelsi lilim jasrin. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Nofru din il-qudiesa għal Joseph, Josephine u Paula Mifsud. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u billi ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi, l-akbar ħtija tiegħi, għalhekk nitlob il-imqazza Marija dejjem Verġini, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenn għalina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, mulej ħniena, Kristu ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, mulej ħniena. Nitolbu. Għatina mulej li l-Ispiritu Qaddis tiegħek isawwab fuqna il-qawwa kbira tad-doni tiegħu u jagħmel li nkunu dejjem noġbuk u li ngħixu skont ir-rieda tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidina li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien, billi l-Fizzjal rid jaf sewwa biex il-Lut kienu qegħdin jakkużaw lil Pawlu, l-għada ħallu mill-irbit u ordna li jiltaqgħu il-qassisin il-kbar u s-Sinedriju kollu. Imbagħad bagħad iġib lil Pawlu u resqu qudiemhom. Issa Pawlu kien jaf li xi wħud kienu min-naħa tas-Saduċej u oħrajn min-naħa tal-Fariżej. Għalhekk għajat fis-Sinedriju, ħuti, jiena Fariżew bejn il-Fariżej u huwa għalhekk li qiegħed isir ħaq minni minħabba t-tama fil-qawmien minn bejn l-imwiet. Kif għalhekk għamet tilwima bejn il-Fariżej u s-Saduċej u l-ġemgħa inqasmet, għax is-Saduċej jgħidu li la hemm qawmien minn bejn l-imwiet la anġli u lanqas spirti, waqt li l-Fariżej jistqarru dan kollu. Imbagħad qam storbju kbir, xi kittieba min-naħa tal-Fariżej qamu u bdew jgħidu b'qawwa kbira mal-oħrajn u jgħidu: aħna ma nsibu xejn ħażin f'dan il-bniedem, min jaf kellmux xi spirtu jew anġlu. It-tilwim aktar kiber u għalhekk il-Fizzjal billi beża li se jtertqu lil Pawlu ordna li s-soldati jinżlu jaħtfuh minn nofshom u joħduh il-fortizza. Fil-lejl ta' wara, il-mulej derlu u qallu: għamel il-qalb, kif tajt xhieda għalija f'Ġerusalemm, hekk ukoll jeħtieġ li tixhed għalija f'Ruma. Il-kelma tal-mulej irroddu ħajr lill-Alla. Salm risponsorjali. Ħarisni o Alla għax fik jien nistken. Ħarisni o Alla għax fik jien nistken. Jien għedt il-mulej int Sidi, mulej
Inti s-sem tal-wirt u r-risq tiegħi, inti żomm f'idejk xortija. Ħarisni o Alla għax fik jien nistkenn. Imbierek il-mulej li tani l-fema, imqar bil-lejl qalbi tallimni. Inżomm il-mulej dejjem qudiemi, għax bih fleminti qatt ma nitħarrek. Ħarisni o Alla għax fik jien nistkenn. Ek tifraħ qalbi u titenna ruħi u ġismi wkoll jistrieħ fil-kwiet. Għax int ma tħallinix fl-imwiet, ma tħallix il-maħbub tiegħek jara l-qabar. Ħarisni o Alla għax fik jien nistkenn. Int tallimni it-triq tal-ħajja, hemm il-milja tal-ferħ quddiemek, hemm il-għaxqa għal dejjem fl-emintek. Ħarisni o Alla għax fik jien nistkenn. Alleluja, alleluja, alleluja. Ħajkunu l-kol ħaġa waħda kif int fija missier u jiena fik biex hekk id-dinja temmen li inti batni. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu refa' għajnejh lejn is-sema, talab u qal: Minix nitolbok għal dawn biss, imma wkoll għal dawk li għad jemnu fija bis-saħħa tal-kelma tagħhom. Nitolbok li jkunu l-kol ħaġa waħda, kif inti fija missier u jiena fik. Ħajkunu huma wkoll ħaġa waħda fija biex hekk id-dinja temmen li jint batni. Il-glorja li jint tajtni jiena tajta lilhom biex ikunu ħaġa waħda, bħalma aħna ħaġa waħda, jiena fihom u inti fija, biex isiru ħaġa waħda għal kollox. Ħalli d-dinja taraf li jint batni u li ħabbejt lilhom kif ħabbejt lili. Missier, irrid li dawk li tajtni ikunu wkoll miegħi fejn inkun jiena biex jarfu l-glorja tiegħi, il-glorja li tajtni int, għaliex int ħabbejtni sa minn qabel il-ħolqien tad-dinja. Missier ġust, tassew li d-dinja ma għarfitekx, imma jien għarraftek u dawn għarfu li inti batni u jien għarraftom ismek u għad narrafulhom iżjed biex l-imħabba li bija ħabbejtni tkun fihom u jiena fihom. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir lilek Kristu. X'konsolazzjoni quddiem din il-kelma li nagħtilna llum. Hawnhekk Ġesu qed jiftakar fina f'dawk li għad kellna nemmnu fih. Però qed jiftakar ukoll u jitlob ukoll għal dawk li permezz tagħna għad iridu jemmnu fih. U biex aħna permezz tad-don tal-Ispirtu Santu nagħtu saħħa, nagħtu konsistenza lil din it-talba tiegħu, narfu wkoll ir-responsabilità li qasam magħna. Però rridu ngħidu wkoll li din ir-responsabilità qasam magħna għax qasam magħna wkoll il-glorja li tah il-missier. U hija din il-glorja li ħadd ittrażmetti dak li hu Kristu għad-dinja għaliex huwa dak li huwa l-missier. X'inhi l-glorja tal-liben
jekk mhux il-fatt li huwa iben? U mela x'inhi l-glorja tagħna jekk mhux li nuru lid-dinja li aħna permezz tiegħu sirna wlied? Din hija l-glorja tagħna għax din hija l-imħabba ta' bejn il-missier u l-iben u l-imħabba li fl-iben ġiet maqsuma magħna għax permezz tiegħu sirna wlied adottivi. U min hi din l-imħabba jekk mhux l-Ispiritu Santu li qegħdin nagħmlu n-novena tiegħu nistennew Pentekoste. Ejja nersqu b'umiltà kbira quddiem il-missier, umiltà mhux għas sempliċement narfu kemm aħna ċkejknin, imma għaliex kemm aħna ċkejknin quddiem dak kollu li tagħna. Tagħna is-sħuħija tal-imħabba tiegħu fl-iben. U li aħna din nistgħu nittrażmettuha lid-dinja. U nittrażmettuha lid-dinja billi nuruha li hi tista' taċċetta li tkun iben ta' Alla. Ikun infaħħar Ġesu Kristu, għal dejjem ikun infaħħar. Ejja nresqu t-talbit tagħna quddiem il-missier permezz ta' ibnu. Mulej, nitolbok biex iżomm idejk fuqna, biex żommna għajnejna miftuħin ma' kull proxmu li niltaqgħu miegħu biex inkunu konxji ta' kif f'dak il-mument aħna nistgħu ngħaddulu l-għarfien li huwa l-iben tiegħek u kif permezz tagħna jista' jfaħħar lil ismek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk kollha li f'ħajjitna b'xi mod jew ieħor int missier tajtomna biex aħna nresquhom lejk li b'xi mod jew ieħor f'xi ħaġa jiddependu minna jew fil-familja jew fuq ix-xogħol biex aħna għalihom inkunu dejjem xhieda ta' dik l-imħabba tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-familji kollha tagħna biex ikunu għal artna sinjal tal-imħabba kostanti tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Dan nitolbuhulek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-missier li jista' kollox, jilqa' mulej minn idejk is-sakrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Fit-tjieba tiegħek mulej qaddes dawn id-doni u wilqa' s-sakrifiċċju li sejrin nofrulek
għamel li aħna wkoll li nkunu offerta li tibqa' l dejjem quddiemek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom u miegħek ukoll. Nerfew qlubna l fuq, nerfewhom lejn il-mulej. Niżu ħajr il-mulej Alla tagħna, hekk sewwew xieraq. Sewwew xieraq tas-sew, mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr. Għax il-mulej Ġesu, is-Sultan tal-Glorja, rebaħ fuq il-mewt u d-dnub, fost l-għaġeb tal-anġli, tela fl-ogħla ta' smewwiet, bħala medjatur bejn Alla u l-bniedem u imħallef tad-dinja u l-mulej tal-eżerċti. U tela mhux biex jitbiet miċ-ċokon tagħna, iżda biex aħna il-membri tiegħu inqawwu qalbna li aħna wkoll qed immorru warajh fejn mar qabilna hu ir-ras u l-bidu tagħna. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerred ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinsġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewwiet, imbierek min ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes, għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati, ħa il-ħobs, rad il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħa il-kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi, inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u rroddulek ħajr għax ogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha
wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franċisku, mal-Isqof tagħna Marju u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Joseph, Josephine u Paula Mifsud li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxu xtawa l-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina lkoll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem fl-imkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox fl-imkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u rridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu, għax tiegħek jassaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħedt l-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi. La tħarrix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li inti trid fiha, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf t'Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf t'Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf t'Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din tqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda l-ħniena tiegħek tkun għalija ħarsien u fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda għid biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu iħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen. Bid-dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja.
Isem Adis Liek. Alleluia. Alleluia. Intli lati semaular. Alla gbir mulein dalaloni. Sultan awi unim birek mulei. Unim birek mulei al deyem. Uim birek risem adis liek. Alleluia. Alleluia. Issa fissimkom nejdu flimkien it-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sakrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Intaf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sakramentalment, nitolbok tiġi ġo fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni b'imħabbtek, bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen dejjem fik, nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Amen. Ngħidu 3 Ave Marijiet lil Madonna ta' Pinu biex iżżomm dejjem il-ħarsa tagħha fuqna. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familji, ħarsek fuqna dejjem żomm. Nitolbuk mulej biex il-misteri qaddisa li rċivejna jagħtuna l-erf tal-ħajja tal-ħwejjeġ tas-sema u jġedduna bis-sem li nieħdu fihom ħalli jkunu jistħoqilna niksbu id-don tal-Ispirtu Qaddis tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu, irroddu ħajr lil Alla.